Il-ġurnata waslet. Illum nibdew kam sajf. L-ewwel parti minn 5. Il-preparamenti ovvjament ilhom nibdew minn diversi xhur ilu, u għalhekk illum qed isir dak li ilu preparat, riċerka, riżorsi, mistoqsijiet, naddattaw, nirranġaw, żgħażagħ entużjasti, u għalhekk illum niltaqgħu maż-żgħażagħ li twildu bejn 2004 u 2005. Lejla kien niltaqgħu mal-ġenituri tagħhom waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa. Isħaqna veru, imma meta tara l-enerġija ta' xulxin propju il-qalb titqawwa. Dalgħodu kellhom sorpriża, mbagħad wara komplew bil-workshops. Il-brek kien ġurnata tal-ġenn. Attività, entużjażmu, organizzazzjoni żgħażagħ li ilhom jippreparaw għal din l-okkażjoni u allura kienu preparati sa sninhom. L-esperjenza taż-żgħar hija sabiħa għax kbar żgħar ngħinu xulxin nagħmlu esperjenzi sbieħ. Persuni b'diversi responsabbiltajiet differenti qegħdin jaħdmu flimkien biex nagħmlu xi ħaġa sabiħa għal xulxin u għal Alla. Li nipprovdu li xulxin din l-esperjenza Alla li jkun preżenti fejn hemm l-għaqda.